Il-boros ta' riċiklaġġ tiegħek bħalissa qed jiġu separati bl-idejn mill-ħaddiema tal-WayServe. Għal daqstant qed nitolbu għar-rispettu l-kooperazzjoni tiegħek biex jintefgħu biss soġġetti notfa u riċiklabbli. Siringi, ħriqi, żraben u tessuti flimkien ma' skart ieħor perikolus mhux posthom f'din il-borża. Kun parti mis-suċċess ta' dawn il-ħaddiema u ssepara l-iskart kollu tiegħek b'mod tajjeb. Għal aktar informazzjoni, żur wsm.com.mt.